Għalli di l-karozza xini? Għatlu minni. Ħares sarkastikament hekk dawra mal-pedo. Għalli dik minni, għalli di xini. Jena ġew Anastasi, illum se nitkellmu fuq it-targa Florio. Sfortunatament ma diġ issir, di kienet issir fuq circuit fil-muntanji, Sqallija, fil-Madonnija, il-famużi Madonnija Mountains, kienet 47 miles kull lap. Fil-fatt qabel il-gwerra kienet kważi 100 mil kull lap is-circuit, però mbagħad naqsuha u ġabu il-piccolo ċirkwito 47 miles xorta. U dina ħadd parti fiha fil-1972. Kif ħadd parti? Bdejna mmorru l-ewwel darba li morna naraw din l-imbirka Targa Florio kien fil-1966 morna jien u hija David u żewġ Ingliżi li dak iż-żmien konna dilettanti kollha ta' slot cars, konna fl-istess klabb ta' slot cars, il-Belt. Morna u għamilna ssib ħadd fil-muntani hemmhekk, ħadna pjaċir immens, tellieqa ta' veru. U naħseb waħda mill-affarijiet li deċidejna dak il-ħin stess kien din nibqgħu nagħmluha division biżżejjed illi nibqgħu niġu kull sena narawha. U konna morna kull sena, emmissjajt is-67 jiena xkont l-Ingilterra u fis-71 fost oħrajn kienu ġew Carol Kassatu Reġġani u r-raġel tagħha. Kienu għadhom kif ġabu l-GT40, kienu għadhom kif xtraw il-GT40 ta' Willie Green. U konna ddeċidejna dak il-ħin hemmhekk li s-sena d-dieħla immorru nagħmlu għaleh fil-fatt fis-70 kien dak. Allura fis-71 immorru nagħmlu t-Targa Florio aħna bil-GT40. Effettivament da ma sar xejn minnu, però iddeċidejt li s-sena ta' wara nagħmilha b'xi ħaġa u kont kelli ħabib Sqallija Sirakuża. Matteo Sgarlata, driver tajjeb ħafna, illi da għall-isma, jekk trid nippartnerja kien nagħmluha flimkien u nagħmluha fil-mini. Issa dak iż-żmien ġifieri il-mini kelli xorti nasal sal-armier mingħajr ma nieqaf, aħseb wara nagħmlu 47 miles lap tat-Targa Florio, ma insomma ddeċidejna li se nagħmluha. U f'Mejju tas-72 konna qbadna il-vapur sa Sirakuża dak iż-żmien kien u Matteo intaqa' miegħi il-port ta' Sirakuża bil-karru, poġġejna fuq il-karru u bqajna tilgħin lej Palermo. Dana kien l-4 bil-lejl. Kienet ġiet il-mara miegħi konna nnaqqas miż-żewġin biss sa Palermo. La kien hemm awtostradas ma kien hemm xejn, jiġifieri konna domna mmens. U mbagħad konna wasalna l-ħamis filgħodu. L-ewwel avventura kważi kienet il-ħamis stess. It-Targa Florio il-47 miles tagħha huma kollha muntanji ħlief section ta' 6 mili, il-famuż Bonfornello Strait. Da section dritt xema, jiġifieri immaġina kif tista' tiggerja għalija di. U jiena dil-karozza kont għadni kif l-estejta, aqqas ipprovajna xejn u għatlu l-Matteo għatlu jiena għandi bżonn nipprova nara daqsxejn l-affarijiet speċi u x'kollox tajjeb fil-karozza u x'naf jien ta'. Għalli suqa fit-triq mhix problema, issa dina bla dwal, bla numri, bla silencer, bla xejn, ġifieri, bla liċenzja, bla xejn dak iż-żmien racing car. Konna waqafna fuq il-Bonfornello Strait, niżilni għamma fuq il-karru, bellajtela waħda l fuq u l-isfel. Dak triq ġifieri bit-traffiku kollox, dil-Bonfornello jidħlu ħafna toroq fiha għadek. U ċertu ħin għaddej mhux ħażin ġifieri, u kien hemm side road u jidħol miskin daqsxejn ta' xieħ Fiat 1100 dak iż-żmien għaddej bl-10 mili fis-sija, ħareġ għal fuq it-triq u kompla. Li m'effettwani xejn effettivament. Però kien hemm il-pulizija, l-karabinieri u ħarġu jwaqfuna, waqfu lilu. U bdejna tajjeb jien. Tal-pulizija ġie fuqi, wieħed minnhom daħol mar fuq l-ieħor. U qalli isma' niskuża ruħi jien għax dal-botbot qabad ħariġlek u telfek. U jallek ma għeħx ċitazzjoni dal-povru xieħ miskin u li għalli kompli good luck. Għad mala ġejja dal-weekend. Il-ġimma kena l-scrutineering. Jena li kont naf żgur li kien għalli Matteo li jrid ikolli żgur fil-karozza kien dual brakes,
u konsept xi master cylinder ma niftakarx ta' xiex kien, ma tax kien hemm karozzi bid-dual brakes, u minnaw jew minn hemm moħħalt lilu. Kill switch, kont għamilt kill switch ukoll tal-ignition u bag tank tal-fuel. U kont nitkellem ma' Paul Ripard, again Alla jaħfirlu, u Paul peress li direttant tal-baħar u hekk għalli aħna nużaw il-bag tanks fil-boats. Għalli t-nizil fek wieħed għatlu tagħmel li pjaċir kbir. U silifni tank. Deformable da jkun. U rnexxieli ndaħlu fil-luggage boot u mietet. Wasalna scrutineering. U beda jdur li jdur li hemm l-scrutineer għalli da ma joġobnix u l-ħor ma joġobnix, fosthom pereżempju l-steering column. L-steering column kien kollu tal-mini daħħadi, imma moġbux with strengtheners fiha. Kellim ġaħat għalli għawel daraw fuq s-samur u għandu jwel għal exhaust brackets miegħu u tgħaddi. U qabad li mat-tank. Għalli ċertifikat tat-tank. Kien hemm ieħor Taljan hemmhekk ħabib ta' Matteo, għallu tikkonfondi xejn. Għallu għajdlu samurru nġibuh. Alright, stjerna. ċertifikat tal-constructor. Għalli di l-karozza xini. Għatlu minni. Ħares sarkastikament hekk dawra mal-pedok u jara minni tat-triq vera. Għalli dik minni, għalli di xini. U għatlu minni, għalli minn bini għadi, għatlu mux jien. Għalli constructor certificate tijak. Għabas Matteo għallu s-sanġibuħ u kol. U f'kemmili najdlek, smiċċajna morna, għamilna ċertifikat John Bull Racing u minn hemm bidiet il-John Bull Racing. ċertifikat bil-letterheads ġifieri John Bull Racing 36 Point Street Slima fejn kelli l-garax. Għamilna ċertifikat għamlitu li bit-typewriter Maureen Laferla li kienet eħdem ukoll dak iż-żmien. It-typjajna fuq il-typewriter tal-lukanda, hemmhekk, morna printer ċefalu stess u da printi għanna xi tużana letterheads. Għamilna d-ċertifikat, ippreżentajni u għadda. Fil-tank, id-dobba ċertifikat Matteo, preżentajna da-ċertifikat ukoll u għaddit ukoll. U scrutineering għaddejna. Dak kien il-ġimgħa. Għatlu Matteo għatlu għanduru dawra, ta' Matteo rrid iddur dawra bija wkoll għax right hand drive qatt ma saqda, karozza right hand drive, għamilt leppjien, tagħha għamel leppu, u rġajt għamilt lepp oħra jien bija. U s'issa kien jidher kollox tajjeb. Issa dana il-ġimgħa bit-traffiku għaddej fit-triq l-istess ħaġa, ġifieri żwiemel u ħmir u baqar u mos fit-triq u x'nafir u Ferraris u Porsches kollha għaddejjin sparati wkoll. Spiċċa il-ġimgħa u wasalna s-sibt għal qualifying u provi uffiċjali. Uħriġ l-ewwel lapp jien, provi uffiċjali. Dort il-lapp u kif wasalt isu 3 kwarti minna, bdejt nara li qed nilħaq il-dak li talaq qudiemi għax konna qed nitilqu at 1 minute intervals. U kont qed nara karozza blu qudiemi dejjem tikber bil-mod ma' kull kantuniera l-induru qed nara tikber dil-karozza. U ħriġt għal Bonfornello preċiż warajh dik kienet Alpine blu. Għatna issa nintafa warajh fl-straight u naqbżu noħroġlu mis-slipstream u x'noħroġ mis-slipstream. Dak kellu 5-speed gearbox u kien iggerjat għall-straight. U jiena ma kontx, jiena bit-top, għaddiju ref counter, għaddiju kollox, u meta fettilla, intafot fuq 3 ċilindri, intafot fuq 2 u għattawna ħna jien. U tfajta ġo petrol station hemm, u semm wasalna Targa Florio aħna, and that was the end of it. U spiċċajt spectator, very frustrated spectator għal-telliqa tal-ħadd. Komplejna fil-fatt fil-73 u mbagħad ma kontx lajt għax kont iżewwiġt xahar qabel jew xahrej qabel. U ma kontx lajt it-Targa Florio. Però 73 kienet l-aħħar waħda li kienet saret World Championship Race it-Targa Florio. Wara 73 ma saretx iżjed. Kienet esperjenza unika u it-trophy żgħir li għandi bħala starter alla volja huwa l-iżgħar trophy li għandi huwa l-iżjed wieħed importanti li ġemmajt kważi 60 sena fit-tlielaq.